Il-Prim Ministru Robert Abela ma jafx se jkunu qed jieħdu l-ħaddiema jew inkella irid iqarraq. Dan rabta mal-weda taż-żieda ta' ġurnata lif li ħabbar il-Ministru tal-Finanzi fil-budget tas-sena d-dieħla. Weda li Abela stess tant ftaħar biha fir-reazzjoni tiegħu 8 ijiem wara. Matul l-2021 il-ġranet tal-lif se jkunu għal darb'oħra qed jiżdiedu b'ġurnata oħra. Iżda l-verità hi totalment differenti minn dak li tħabbar fil-budget, dan kif id-Dipartiment għal Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi fis-sit elettroniku tiegħu jgħid ċaru tont li fl-2021 iż-żieda fil-lif se tkun ta' 3 ijiem, jiġifieri r-raba' jum imwiegħed fil-budget mhux se jkun inkluż. Iffaċċjat dawn il-fatti minn Net News, il-Prim Ministru Robert Abela tħawwad għax inqabad jew li ma kienx jaf se jingħataw il-ħaddiema inkella li l-Gvern u l-partit tiegħu rridu jqarqu. Festi li ħabtu fil-weekend hemm tlieta s-sena d-dieħla. Għalma se jkun hemm raba' waħda. Mela mhux ħadd Imma għaliex qed nidħlu f'dan dibattitu jekk dal-gvern iwettaq dak li wieħed. Ħobb paċenzja m'hemm ebda inkonsistenza. Iffaċċjat mill-ġdid b'dak li kiteb id-Dipartiment tal-Gvern, Abela prova jbenġilha billi qal li l-programm elettorali tal-Partit Laburista se jibqa' jkun segwit matul il-kumplament tal-leġislatura. Aħna mhux gvern li nitkellmu u ma wettqux. Jott tal-manifest elettorali dak li hemm fil-manifest elettorali jiġi imwettaq. Mifxul kif kien il-Prim Ministru qal li se jkun qed jiċċekkja mill-ġdid x'ingħad fil-budget u anke dak li nkiteb mid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali fuq is-sit elettroniku tal-Gvern. Xem fuq il-website tiegħek. Xem fuq il-website, mhux qed nargumenta tal. Xem fuq il-website nistqar miegħek illi ma rajtux u naturalment se nkun qiegħed nara. Simon Kassar għal Net News.